Sabiħa u b'sinifikat binar iżda daqstant ieħor fil-ħemda tal-lejl. Fiċ-ċentru tal-installazzjoni is-salib Ġesu u Int fil-Pjazza ta' Għajnsilem jibqa' salib majestus li fuq hemm mixbija ta' Kristur xoxt biex jaqgħad il-messaġġ ta' tama li l-ġraja tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu rida twassal. Il-proġett huwa dedikat għal nies li għaddej minn żmien diffiċli, iżda fi kliem Franco Ċangura mit-tim tal-avvenimenti f'Għajnsilem din is-sena jridu jiddedikawh ukoll għal paċi. Fil-fatt is-salib għamilna ħabjat jixel taħt il-kurċifiss rebbieħ. Taħt is-salib ġie żviluppat f'ċenaklu li f'ħamis ix-xirka fil-għaxija u fil-ġimgħa l-kbira filgħodu ser ikun animat. Għandek il-bażi biex niftehmu fejn aħna fil-miliet tellajna is-siġra tal-miliet u d-dar ta' Santa Claus, dis-sena bdilnija biex nagħmlu ċenaklu b'differenza. Mad-dawra ta' ċenaklu fuq barra ser issibu wkoll 14 stazzjon Via Crucis moderna biħsibijiet veru interessanti u veru imissu il-realtajiet tal-lum. Iċ-ċenaklu huwa magħmul ukoll li jista' jilqa' gruppi ta' żgħażagħ għamilnieh offrejn lill-NGOs biex wieħed jista' f'dan l-ispazju jista' jimmedita, jista' jitlob, jista' wkoll anki jagħmel ħsibijiet li inti tara madwar il-pjazza. L-installazzjoni hija sforz kollettiv bejn volontiera minn tliet għaqdiet tal-lokal, l-Għajnsilem Events Team, l-Għaqda Drammatika u l-Għaqda Darmar, bl-għajnuna tal-Kunsill Lokali u l-Ministeru għal Għawdex.